Quddiem il-Maġistrat Edwina Grima mara ta' 60 sena mill-Florjana rrakkontat kif il-ħadd li għadda in-neputi tagħha ta' 24 sena qabad ittiha malli fetħitlu l-bieb. Il-ġuvni li għandu problema ta' xorb wasal lura mill-ħarġa fil-5 ta' filgħodu u peress li ma kellux ċavetta kellha tiftaħlu n-nanna tiegħu. Mal-infetaħ il-bieb il-ġuvni beda jtija bil-pon bil-konsegwenza li l-anzjana weġġed mod serju. L-akkużat kien ammetta mal-pulizija li dakinhar xorob minn tal-inqas fl-ixkun u nofs vodka. Huwa qal li ma jiftakarx kif wasal id-dar ta' nantu u li qabad ittiha. Dan l-inċident seħħ meta allegatament il-ġuvni kien qed jiskonta sentenza sospiża fuq każ ieħor. Il-ġuvni kien qed joqgħod man-nanna tiegħu wara li l-ġenituri tiegħu keċċewh mid-dar minħabba l-problema tax-xorb. L-avukat tal-għajnuna legali ma setax jattendi għasmih fil-qorti. Il-każ ikompli. Intant fil-qorti komplet il-kumpilazzjoni tal-provi dwar il-każ tar-raġel ta' 26 sena mill-Mali li f'Marzu li għadda attakka lill-pulizija b'sikkina u spiċċa biex intlaqat minn tir. Il-każ kien seħħ qrib Ħasan f'Bir Żebbuġa fejn ir-raġel kien qed jgħix. Il-psikjatra Etienne Muscat qal li meta eżamina lir-raġel irriżulta li dan kien qed jimmaġina l-affarijiet u li kien qed isofri minn problemi ta' saħħa mentali. Ir-raġel qed jinżamm fl-Isptar Monte Carmeli bil-psikjatra jgħid li qed isiba diffiċli li jikkomunika mal-pazjent minħabba nuqqas ta' interpretu. Il-Maġistrat Edwina Grima appuntat interpretu biex jibda jaħdem ma' dan il-pazjent.